Bonġu fl-isem tal-Missier, tal-Eben, tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li ġej, li mħabba Alla l-Missier u laqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Kemm hija ħaġa sabiħa ngħidu grazzi lil Mulej ta' tant doni li jagħtina. Waħda u jew wieħed mir-rigali hija din il-laqgħa tagħna fil-bidu tal-ġurnata biex ikollna mhux biss id-dawl tax-xemx, imma jkollna id-dawl sabiħ tal-kelma tal-imħabba ta' Alla. Għax il-qudiesa hija laqgħa ta' ħbiberija ta' aħwa mal-Mulej. Niftħu qalbna biex nisimgħuh ħalli jkollna l-kuraġġ infaħruh. Tan-nuqqasijiet tagħna nitolbu maħfra biex niċċelebraw kif jixraq din il-qudiesa. Mulej, int li kont imxandar bil-profeti fl-Antik Testament, Mulej ħnina. Kristu, inti li sirt bniedem bħalna permezz ta' Marija, Kristu ħnina. Mulej, aħna qegħdin nistennew ir-ritorn tal-glorja tiegħek. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-dubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Il-qudiesa din nofruha għal Pawlu u Peppina Rapa. Nitolbu. U Alla, int ħarist lejn il-bniedem imwaqqaf fil-jasar tal-mewt u tad-dnub u għoġbok tifdieh bil-miġġa ta' ibnek il-waħdini. Għatina nitolbuk li kif l-umiltà kollha nistqarru li jusar bniedem bħalna, hekk ukoll nissibħu miegħu il-feddej tagħna. Ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ktieb ta' Samwel. F'dak iż-żmien Anna tellet il-bina Samwel magħha fid-dar tal-Mulej f'Silo. Ħadet magħha gendus ta' 3 snin, efa tqiq u żaq inbit u marret bit-tfajjel magħha. Hemm qatlu l-gendus u resqu t-tifel quddiem Eli u qaltlu: nitolbok, Sidi, daqskemm int ħaj, Sidi, jien dik il-mara li kienet wieqfa hawn ħdejk titlob lill-Mulej. Għad dan it-tifel kont tlabt u l-Mulej laqat talba tiegħi u tani li tlabtu. U issa jien se nagħtih lill-Mulej il-jiem kollha ta' ħajtu u kemm idum ħaj ikun tal-Mulej.
u qiemu lill-mulej hemmhekk. Il-kelma tal-mulej. Rodda ħajr lill-Alla. Ferħet qalbi bil-mulej. Ferħet qalbi bil-mulej. Ferħet qalbi bil-mulej. Irtefet rasi fil-mulej. Iddiħak f'ommi bl-edewwa tiegħi għax ftraħt bis-salvazzjoni tiegħek. Ferħet qalbi bil-mulej. Tkisser il-qaws tal-qawwijin u d-dajfin tħażmu bil-qila li mxebbejn bil-ħobs inkrew ma baqgħux jitħabtu l-imġewħin. Il-mara bla tfal wildet 7 u dbielet il-mara b'ħafna tfal. Ferħet qalbi bil-mulej. Il-mulej jibgħat il-mewt u jagħti l-ħajja. Iniżżel fl-imwiet u jtalla. Il-mulej ifaqqar u jagħti l-ġid. Ibaxxi u jolli wkoll. Ferħet qalbi bil-mulej. Iqajjem mit-trab lill-imsejken u l-fqajjar jerfgħu mill-miżbla u jqegħdhom mal-kbarat biex jirtu tron ta' ġieħ. Ferħet qalbi bil-mulej. Inqumu għall-kelma tal-Evanġelju. Alleluja, alleluja, alleluja. O Sultan tal-ġnus, ġebla tax-xewka tal-Knisja, ejja u salvra l-bniedem li int għamilt mit-trab. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Luqa. F'dak iż-żmien Marija qalet: Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-ispirtu tiegħi jifraħ f'Alla s-Salvatur tiegħi. Għax hu xaħet għajnejh fuq iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu. Iva, minn issa l-qudiem kull nisel isejjaħ Leħinja. Għax is-Setani għamel mija ħwejjeġ bar, qaddis u l-isem tiegħu. Fil-ħina tiegħu tinfirex f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. U wera l-qawwa ta' driju, xerret lil dawk li huma mkabbra f'qalbhom. Niżel is-Setana minn fuq it-tron tagħhom u olla l-iċkejknin. Mela b'kull ġid tilbinu bil-ġuħ u l-onja bagħthom il-barra b'xejn. Ħaħseb Iżrael għaddej tiegħu għax ftakar fil-ħnina tiegħu. Bħalma wieħed il-missirijietna b'risq Abraham u nislu għal dejjem. Il-kelma tal-mulej. Qegħdin noqorbu lejn il-festa sabiħa tal-Miliet fejn l-umanità kollha, d-dinja kollha tifraħ meta tiftakar allura tapprezza dan id-don li Alla tagħna, jiġifieri Alla magħna. U min japprezza għax jifhem id-don kbir, grazza kbira li Alla huwa magħna, ma jistax ma jfaħħarx il-mulej. Smajna żewġ nisa ifaħru l-mulej. Fl-ewwel tal-ewwel qari smajna Samuel fejn tgħid grazzi tfaħħar għal dik it-talba li kienet tagħmel li kellha iben. Marija tfaħħar lil Alla mhix għax talbet li tkun omm Alla, imma għax aċċettat wara li kienet imħawda din il-vokazzjoni kbira li Marija kellha. U tfaħħar il-mulej. Issa tfaħħar il-mulej mhux dak is-sempliċi li ngħidu thank you
għax xi ħadd tagħmlilna xi ħaġa tajba sabiħa. Dik veru, ma hawnhekk ma din it-talima tal-lum, il-messaġġ tal-lum li tfaħħar il-mulej tirringrazzjah biex sempliċement bħala sens ta' edukazzjoni, imma sens fejn tara l-opra kbira li Alla għamel magħna. U jekk noqogħdu daqsxejn attenti, dan il-kliem li qalet Marija, ruħ tfaħħar il-kobor tal-mulej, naħseb kull wieħed waħda minna għandna biex nfaħħru l-mulej. Għaliex tfaħħar il-mulej tfisser li inti temmen li Alla huwa miegħek, li Alla jgħinek, illi għajn il-mulej jiftaħlek moħħok, il-mulej it-triq li għandek timxi, il-mulej jagħtik il-kuraġġ biex ir-relazzjoni tiegħek kemm miegħek innifsek u kemm l-oħrajn ikunu ta' fer u ta' ġid. Aħna ġejna hawnhekk f'dan is-santwarju min jaf biex nitolbu xi grazzja, forsi biex ngħidu grazzi, forsi għaliex illum xtaqt niġijaw. Imma f'dan is-santwarju kien nidħlu daqsxejn wara naraw kemm nies ġew jirringrazzjaw lil Alla permezz tal-Madonna ta' Pinu għall-grazzja, għall-preżenza ta' Alla li esperjenzjaw waqt momenti diffiċli. Dawn it-tifkiriet tal-grazzja riċevuta dawn ma' sinjal illi ħafna nies faħru l-mulej permezz tal-Madonna li ġejna hawnhekk. Issa jien nixtieq nistedinkom eżjed qegħdin f'dan l-istantwarju. Illum 22 ta' Diċembru. Għalfejn infaħru l-mulej? Għalli ma raġuni? Jiena spiss nirringrazzja l-mulej ta' żewġ doni kbar li tani. L-ewwel waħda illi jien twilidt fi żmien f'epoka illi l-familja kienet qawwija u speċjalment illi kienet anke buljet numerusi. Kieku kelli li twilet illum naħseb illi ma kontx ikun hawnhekk. Jiena qiegħed is-sitt iben minn familja ta' 13. Illum huwa impossibbli kważi li jsiru dal-affarijiet, imma jien nirringrazzja lil Alla li twelidt barra minn ġenituri insara f'epoka illi kienet il-familja il-qofol tas-soċjetà. Ta' dan stikwit infaħru l-mulej. U ħaġa oħra nfaħħar il-mulej illi veru jiena żied li nkun qassis bil-libertà, bil-konsapevolezza ta' żagħżugħ illi kienet tajjeb u dik kienet ix-xewqa l-ħolma tiegħi. Imma minn meta għaddist ma għamilt qabda ħolma jew xewqa li kelli. Għamil dejjem dawk li istiġġerew li x'obbligawni, istiġġerew li s-superjuri, għamilt dak li qaluli u nista' ngħid verament grazzi għaliex dejjem sibtni sewwa. Anke jien qatt ma ħsibt li stajt nagħmel dak li għamilt. U nfaħħar illum magħkom ukoll hawnhekk f'din għaliex tisma' il-kantiku ta' Marija ma tistax tiftakar, ma tiftakarx f'dak li Alla għamel magħna. Affarijiet żgħar, affarijiet kbar, imma l-iktar grazzja li nistgħu nagħmlu hija li nkunu sereni, ferħanin b'dak li aħna. Bid-tbatija, bis-sabiħ, bid-diffiċli u kollox. Fejn nkunu nistgħu ngħidu mulej, grazzi, infaħrek għall-kobor tiegħek. Għaliex int kif qalet Marija għax u xeħet għajnejh fuq iċ-ċekol tal-qaddejja tiegħu li aħna. Alla lek ħobna biex fina u aħna nesperjenzjaw
il-fer tal-preżenza ta' Alla. Mhux hekk se nkantaw fil-miliet. Mhux hekk għandna nkantaw kuljum tifħi li l-glorja tad-doni kbar li tagħtina. U d-doni kbar hija li ngħixu fil-paċi ma' nafusna għax dak li jrid Alla il-paċi fil-qalb. Bil-ferħ tal-fqajrin tal-Bibja li jafdaw biss fil-qawwa ta' Alla li salva, ejjew nifirħu fil-mulej li jagħmel ħwejjeġ kbar ma' kull minu bħal Marija u ċekkel lilu l-nifsu. U għalhekk nitolbuh b'tama kbira u ngħidu: Żur il-poplu tiegħek mulej, żur il-poplu tiegħek mulej. Biex il-Knisja taqdi l-missjoni tagħha fost il-fqar ta' żminijietna mingħajr biża' tas-setana u bla kompromessi ma' min irid ifixkel l-għażla l-isranija tal-foqra nitolbu: Żur il-poplu tiegħek mulej. Biex inti tniżżel mit-tron tal-prepotenza tagħhom lil dawk il-mexxejja politiċi li jaħkmu bit-terrur, bl-inġustizzja u bl-ingann nitolbu. Biex il-foqra tżaddilhom id-dinjità li jiġu mħarsa id-drittijiet tagħhom nitolbu. Biex bħal Marija aħna wkoll infaħruk għal ħnina kbira li inti turi magħna f'kull mument ta' ħajjitna nitolbu. Naqdu l-intenzjonijiet tagħna u ta' dak kollha li f'dawn is-santwarju jitolbuna nitolbu għalihom. U x'nitolbu? Li jsibu il-paċi fil-qalb f'kull sitwazzjoni tal-ħajja. Għal dan nitolbu: Żur il-poplu tiegħek mulej. Permettuli passoltu talba bit-Taljan. Fratelli e sorelle, oggi abbiamo una grazia immensa perché possiamo lodare il Signore per tanti doni che ci conceda ogni giorno, specialmente nell'ascoltare la sua parola per trovare un modo di vivere nella serenità voluta da Dio. Preghiamo, nitolbu: Żur il-poplu tiegħek mulej. Fl-aħħar ukoll nitolbu skont l-intenzjoni personali tagħna. Mulej Alla tagħna, bl-interċessjoni ta' Marija il-Verġi f'qajla ta' Nazaret, xerret fi ħnina tiegħek fuqna u għatina il-biża' qaddis tiegħek biex niċċelebraw bil-ferħ tal-fqajrin il-miġġa ta' Kristu u li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tubita jtajtna dan il-ħobs li din nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minni siralina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dal-ilma u l-imbit nieħdu sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tubita jtajtna dal-imbit li din nofrulek, frott ta' din u xogħol il-bniedem li minn Israelina ix-xogħol tar-ruħ. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob li Alla l-mister li jista' kollox.
Qalbna qawwija fit-tubija tiegħek mulej mersqu bl-offerti tagħna lejn l-artar imqaddes. Saffina bil-grazzja tiegħek biex nitnatfu bil-qawwa tal-istess misteri li bihom qegħdin naqduk bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l-fuq, niżukħar il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira ta' sew mulej missiera Addis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dolodu u f'kull sitwazzjoni tal-ħajja irrodulek ħaj bil-qalb bi Kristu Sidna. Lilu ħabbru l-profeti kollha fix-xandir tagħhom fl-Antik Testament. L-Om Verġi Marija stennitu bl-akbar għożza. Ġwanni l-Battista ħabbru bit-tifħir meta orob u rieħ meta wasal. U qiegħed jagħtina li bil-fer nitħejjew għall-misteri ta' twelid tiegħu biex isibna nisru u nitolbu u nitennew bit-tifħir tiegħu. Għalhekk mal-anġu l-qaddisin u l-bnedmin ta' rida tajba intennu l-innu ta' glorja tiegħek u ngħidu bla għeda Addis, Addis, Addis. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismawitu l-art imlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-oli ta' smawek, imbirek minn ġej fissem il-mulej, osanna fil-oli ta' smawek. Addis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Addes għalek li tolbuk dall-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisew u d-dam ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jingħata biex mirraj ħibati ħal-ħobs, ratt il-ħaj, qasam tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara rikla ħal-karċi, reġa' ratt il-ħaj, tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li xxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru il-mettijek mulej, nxandru l-fer, amen. Niftennek, sama tiġifiku. Għalek, aħna unamlu dan, b'tifkira tal-mewtu l-awment ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tal-salvazzjoni, u rrodulek ħaj, għax oġbuk til-għana għawn qudiemek biex naħduk. Mitċa kontani tolbu l-Ispirtu Santi għadna f'ġisawijiet, li jinna nieħdu sehem il-ġisew id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljun 14, l-Isqof ta' Anton, il-Ministru u l-Poplu li jint ksib talik. Ftakar fil-qadejja tiegħek Pawlu u Peppina Rapa li joġbok issejħilhom għal għandek minn din-dinja. Ftakar ukoll dawk ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Daħħal il-mejtin kollha fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk. Għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi mqazzhom Alla Marija, San Ġusepp, l-Apostli, San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infarruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġew glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew verament bil-fer infaħru l-mulej li Kristu għarrafna li jallu missier. Allura maħbubin minnu u maħbubin kif aħna, għalhekk nitolbu kif jallimna Ġesu. Missierna li jinti fis-smawek jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema jiddu fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-dubitna,
bħal ma nafu l-minu ħati għalina u la ddaħħalniex fil-ġrib iżda ħriżna mid-deni. Eħrisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midlu u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-biġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li għedt l-apostli tiegħek inħallilkom islem, natikom islem tiegħi. La tħares lejn id-nubet tagħna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslem u laqda li jintrid fija, inti tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi li xulxin. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu f'dan il-kalċi li ser nitqarbu bihom ikun jiswewna għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tnaħħi d-nubet ta' dinja ħennalina. Ħaruf Talla li tnaħħi d-nubet ta' dinja. Ħaruf Talla li tnaħħi d-nubet ta' dinja. Danu Ġesu li ġej, danu l-ħaruf Talla li jnaħħi d-nubet ta' dinja. ħajni naħna l-mistidna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu jħarisna għal-ħajja ta' dejjem. Grazzi, Signor Alla. Gloria al Mister li benu l-Spiritu Santu. Nitolbu. Għamel mulej li jahna niksbu l-qawwa tas-sagrament li bieħt qalbinna biex meta jasal is-Salvatur tagħna jistħoqilna morru nilqgħu b'emiel xieraq
u naqeru ilejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Qabel ma nirċievu l-barka tal-aħħar, ngħidu talba flimkien lill-Madonna hawnhekk f'dan is-santwarju biex irresqu ir-raġunijiet biex ngħidulu grazzi. Dawk il-motivazzjonijiet biex infaħruh. Dik il-grazzja li aħna insara. Ejjew nitolbu l-interċessjoni tal-Madonna ta' Pinu biex il-ferħ li aħna u l-kontentezza tagħna li aħna u let Alla bħala Knisja inkunu verament strumenti ta' għaqda ta' ferħ fejn ngħixu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-molej miegħek, imbirkintu fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftier Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-molej miegħek, imbirkintu fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftier Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-molej miegħek, imbirkintu fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftier Ġesu. Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħarste fuqna domni fuqna. Nitol il-molej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru għejxu fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd. Ave, Ave, Ave Maria.